Jidher li l-gvern jidentifika li hawn ċerta vulnerabilità u hawn nies li qegħdin neqsin u jidhru li ġew indirizzati. Pereżempju fejn tidħol is-sigurtà soċjali ġew mogħtija iżjed, ġew identifikati dawn in-nies u ġew mogħtija iżjed, u anke fejn jidħlu l-pensjonijiet. Il-pensjonanti kienu qed ibatu ħafna u qegħdin ibatu ħafna u jidher li dan is-settur ukoll se jingħata iż-żieda meħtieġa. Bħal dawn ukoll hemm il-ħaddiema li qegħdin fuq paga minima u anki dawk li qegħdin fil-kera. Importanti ħafna li illum il-paga ma twassallekx kemm suppost twassallek minħabba l-għoli li hawn fis-settur tal-kera. Allura peress li ġew identifikati dawn naħseb illi forsi titnaqqas ftit mid-tbatija. Ħafna mill-carers jiġifieri li jkunu qegħdin jgħinu persuni jew b'diżabilità jew persuni oħra li qegħdin id-dar, anzjani oħra. Dawn qed ikollhom iħallu x-xogħol tagħhom fl-agħar żmien possibbli għax ikunu nisa ta' 50 sena jew kważi waslu għall pensjoni u jkollhom jitilqu mix-xogħol. Tlabna aħna illi jekk jista' jkun il-bolla ta' dawn in-nies titħallas biex sakemm huma jaslu għall pensjoni ħa ma jitilfux il-pensjoni sħiħa. Li xtaqna naraw ukoll li semma t-teknoloġija u l-STEM subject, it-teknoloġija, inġinerija, matematika u xjenza, però nixtiequ naraw iżjed edukazzjoni biex iżjed nisa u tfajliet u bniet jidħlu f'dan is-settur. Huwa il-futur